F'artiklu fuq The Sunday Times of Malta ħaten id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami, il-kururgu Kevin Kassar kixef ir-raġuni għaliex il-Partit Nazzjonalista ivvota kontra n-nomina ta' Consuelo Xerri Herrera għal pożizzjoni ta' Prim Imħallef. Dan meta fakkar li meta kienet maġistrat Xerri Herrera kienet fetet inkjesta biex instab is-sors tal-lik tar-rapport tal-FIU fuq il-Pilatus Bank. Kassar tkaża li Xerri Herrera kienet sejħet għal xi ġurnalisti tard filgħaxija u allega wkoll li d-deċiżjonijiet tagħha kienu ntiżi biex jgħinu lil nies bħall-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa sostna li l-mod kif imxiet fil-każ Pilatus kien ifisser li l-oppożizzjoni ma kienet qatt se taċċetta n-nomina tagħha. Il-każ Pilatus kien wieħed minn ħafna okkażjonijiet fejn Robert Aquilino u sħabu tar-Repubblika flimkien mal-avukat Jason Azzopardi ippruvaw joħolqu kriżi fil-pajjiż biex inaqsu mill-popolarità tal-gvern. Ir-revelazzjoni ta' Kassar iġġib fil-beraħ l-attentati tal-Għaqda Repubblika biex tinfluwenza l-ġudikatura u tagħmel pressjoni fuq il-membri tagħha. Wieħed ifakkar kif meta l-qrati bdew jieħdu deċiżjonijiet li ma jaġavolawx il din l-għaqda bdew serje ta' attakki fil-medja. Persuni bħal Giovanni Bonello jsejjaħ il-membri tal-ġudikatura bħala nani bit-toga. Huwa ċar li l-Partit Nazzjonalista spiċċa totalment maħkum mill-interessi ta' din l-għaqda li akkosta kollox trid terġa' tikseb il-kontroll tal-qrati biex tkompli tmexxi l-aġenda tagħha. Intant fl-artiklu tiegħu Kassar qajjar lil Prim Ministru bħala bully, politiku perikolus u tfajjel infisset. Dan fil-waqt li prova jagħti l-impressjoni li l-President sejħet lil Prim Ministru għall-laqgħa biex twissieħ, meta fir-realtà din il-laqgħa saret għax il-kap tal-oppożizzjoni ipprova jżeffina fil-kwistjoni tal-Prim Imħallef biksur tal-Kostituzzjoni. Fis-Sunday Times kiteb ukoll Manuel Delija li fit-tiklu kwota episodju fil-Bibja fejn Sansun għażel li jmut mal-Filistej billi waqgħat tempju fuqhom. Dan fil-waqt li attakka lil Prim Ministru sostna li dan ma messux indaħal fil-kwistjoni u ma messux ikkomunika ma' membru tal-ġudikatura. Inċidentalment fil-jiem li ġejjin Delija għandu l-każ il-qorti imma xorta ma ddejjax jikteb fuq l-imħalfin. Dan f'konferma oħra li għal-membri tar-Repubblika dak li jgħidu li jotta l-ħaddieħor huma ma jħossux li jotta lihom. Waqt li Alex Borch meta kien deputat kien jiftaħar li huwa se jkun kontra l-Għaqda Repubblika, illum sar l-ostaġġ tagħhom. Dan kif għandu ħafna obbligi lejn din l-għaqda li membri tagħha għenu ħieleb biftit lill-ex kap Adrian Delija wara li kienu nnexxilhom iwarbu lill-ex kap Bernard Grech. Borch jaf li fil-PN min imur kontra r-Repubblika ftit wara jispiċċa barra.